L-inġinier Malti James Attard Kingswell qed jiżviluppa IT robotika li għall-ewwel darba f'Malta qed laqa' flimkien l-intelligenza artifiċjali u r-robotika. Ma' TVM News l-inġinier Kingswell sqar lilu 8 snin iħabbrek biex iwaħħad l-AI mar-robotika. Qal li t-teknoloġija tiegħu tippermetti aktar movimenti mill-idejn prostetiċi li diġà jeżistu fil-pajjiż. Għandu the ability li jiftaħu jara s-swaba li jagħtik ħafna iktar movement u grip patterns. Jekk tipprova tagħmel dak bil-logic normali ħajkun diffiċli ħafna. Imma bl-AI jista' jagħmel ħafna mill-ħsieb. F'ambitu industrijali l-inġinier Malti spjega li din lead tista' tagħmel ħajjet il-bniedem aktar faċli mingħajr ma toħodlu postu. Illum il-ġurnata in-nies jridu quality of life aħjar, jiġifieri inti biex toqgħod 24/7 tagħmel l-istess xogħol, iva tista' tagħmilha, imma tiddejja jekk inti tgħid isma' għandi l-robot u għandi l-human, it-tnejn li huma se jkunu aktar effiċjenti flimkien. Il-professur tal-intelligenza artifiċjali fl-Università ta' Malta, Alexej Dingley, qal li b'din it-teknoloġija ir-robotika tista' tinteraġixxi ma' ħafna affarijiet differenti. Meta tikkombina dawn l-affarijiet flimkien qed tilħaq għanijiet ħafna ikbar mill-istajna nilħu qabel. Qabel ir-robotika kienet tagħmel affarijiet statiċi għax timxi ma' programm partikolari, l-intelligenza artifiċjali tista' tmur lil minn dak il-programm, mela inti sempliċement taqbad tazza, tajjeb u t-tazza da f'pożizzjoni partikolari, jekk il-pożizzjoni ħadd inbidel, inti ħajkollok problema biex taqbad dik it-tazza. Permezz l-intelligenza artifiċjali tista' tara fil-pożizzjoni tat-tazza u tajt lir-robot kif għandu jaqbadha b'mod tajjeb. Fit-8 snin l-inġinier Kingswell ħoloq madwar 40 prototip ta' din lead. 4 din is-sena. Lead robotika u teknoloġija warajja qed jinħadmu kollha kemm huma f'Malta.